Din is-sena l-għajnuna tal-fertilizzanti għal-bdiewa tqasmet b'mod differenti u ġiet riflessa anke l-vuċi tal-bdiewa Maltin u Għawċin. Dan anke fost oħrajn permezz ta' diskussjonijiet mal-għaqda bdiewa attivi biex bekk ġie deċiż li dan jitqassam b'mod differenti u ġust skont ir-raba li jkollok. Matul l-ewwel fażi l-benefiċjarji eliġibbli kienu dawk il-bdiewa attivi li kienu benefikaw mill-miżura 13, jiġifieri dawk b'limitazzjonijiet taż-żona naturali jew speċifiċi matul is-sena 2023. Dawn il-bdiewa kienu eliġibbli għal 200 euro għal kull ettaru. Barra minn hekk dawk il-bdiewa li kienu reġistrati mar-Reġistru taż-Żebbuġ jew mar-Reġistru ta' Dwieli mad-Direttorat tal-Agrikoltura kienu eliġibbli għal 450 euro għal kull ettaru ta' art, iddedikata għad tkabbir taż-Żebbuġ u ta' Dwieli. Matul it-tieni fażi imbagħad il-benefiċjarji eliġibbli kellhom ikunu bdiewa attivi li jaqgħu fil-kategoriji 3 sa 5 skont il-klassifikazzjoni tal-bdiewa kif stipulata mid-Direttorat tal-Agrikoltura. Dawn il-bdiewa setgħu japplikaw permezz ta' kooperattiva, għaqda, organizzazzjoni jew entità oħra rikonoxxuta li tirrappreżenta lil bdiewa. Wara li jsiru l-verifiki meħtieġa biex jiġi evitat ħlas doppju, il-fondi jiġu trasferiti lill-organizzazzjoni li jimbagħad qassamhom lill-membri tagħha skont metodu miftiem minn qabel. F'kummenti li tawa ta' bdiewa dawn spjegaw kif din kienet ta' għajnuna kbira, tant li jittamaw li terġa' toħroġ għal sena oħra. Nirringrazzjaw il-Gvern u mod speċjali lill-Ministru Refolo tal-għajnuna li qed jtina. It-tieni din l-iskema tal-fertilizer dit darba il-fondi tqasmu ħafna ħjar. Nirringrazzjaw lill-kooperattivi u lil min ta' semu biex jitqasmu dawn il-finanzi. Imma din id-darba ma kienx gerger mibdiewa. Marru aħjar, mhux bħal meta għax taw fuq ir-raba, skont raba jkellek u ġifieri ma kienx fier. Id-darba veru nħadmet kif għandha tkun. Melkin Borġ fisem laqda bdiewa attivi tkellem dwar kif il-prezz tal-fertilizzant ola ħafna kawża tal-gwerra bejn ir-Russja u l-Ukrajna u għalhekk il-Gvern Malti ra li jintervjeni. Il-Gvern intervjena biex ikun jista' jgħin iġorr biċċa mill-pis ta' din iż-żieda fl-ispejjeż. Din hija t-tieni darba li tqassam sussidju biex jgħin il-produtturi jixtru l-fertilizers minħabba żieda f'dan il-prezz.